Żgħażagħ ta' bejn 12 u 17-il sena li nħakmu mill-vizzju ta' droga u jiġu bżonn għajnuna fiċ-ċentru terapeutiku għal adolescenti tal-Ibwar operat mill-Caritas se jkollhom aċċess għal tagħlim f'diversi suġġetti li jgħinhom biex ikomplu bil-vjaġġ edukattiv tagħhom wara li jelbu l-vizzju tas-sustanzi. Dan wara li fil-Kurja ġie firmat ftehim biex ġala darba jitlesta x-xogħol fuq iċ-ċentru u jiftaħ il-bibien tiegħu għal bidu tas-sena d-dieħla ikun jista' joffri korsijiet akkreditati. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt qal li matul is-sena li għaddiet 40 adolescent talbu għall-għajnuna lill-Caritas minħabba abbuż minn sustanzi illeċti. Qal li dan iċ-ċentru jiflaħ jilqa' fih 14-il żagħżugħ u żagħżugħa, numru li jista' jitlaq anki iżjed minn 20 persuna jekk ma jkollhomx bżonn jitilqu minn fejn ikunu qed jgħixu jattendu biss għal programmi matul il-jum. Dawn l-adolescenti kemm ikunu magħna ikunu jistgħu jitħarġu fis-snajja u f'tagħlim li jgħinhom kemm biex ikomplu jistudjaw iktar tard il-qudiem u anka f'dik li hija għadha pitada meta jitlu fid-dinja tax-xogħol. B'dan il-ftehim edukattiv mhux biss se jiġu offruti korsijiet akkreditati imma se jingħataw wkoll trasport, tablets, appoġġ kontinwu fl-istudji u taħriġ lil professjonisti. Tajjeb li l-pajjiż jikkontrolla permezz tal-forzi tal-ordni bil-prevenzjoni minħabba tal-edukazzjoni, l-familji u f'dan l-aspett illum qed nifkaw anke fuq il-kura ta' dawn il-persuni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici deskriva l-ftehim bħala pass ieħor fi vjaġġ biex tingħata l-għajnuna meħtieġa lil min feta żgħira jispiċċa f'xifer mill-kub minn qatt ta' vizzi. Hawnhekk qed ngħidu li dawn l-adolescenzi u żgħażagħ li jiġu ammessi f'dan il-programm ikunu jistgħu wkoll jingħataw edukazzjoni, istruzzjoni, tagħlim sabiex ikunu jistgħu joħorġu minn din il-fażi f'ħajjithom mhux biss ikkurati mill-vizzju imma anke msaħħa fejn tidħol l-edukazzjoni tagħhom ikunu jistgħu jkomplu biex imexxu l-edukazzjoni fil-ħajja tagħhom. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon fakkar li f'Malta hawn madwar 700 persuna li kuljum jirrikorru għal metadon biex jippruvaw jelbu il-vizzju ta' droga. Il-pajjiż, is-soċjetà tagħna Maltija qed tipprovdi opportunità ta' deb għal dawk il-tfal tista' tgħid adolescenti illi diġà maqbudin b'dan il-vizzju. Minħa tal-awtoritajiet u kooperazzjoni sieħa irridu ngħinu l-appell tiegħi għal dawk iż-żgħażagħ biex jivu jaċċettaw din l-għajnuna u nkollna soċjetà aħjar.